Il-ġimgħa tal-5 ġimgħa matul is-sena, sena 2, qari mill-Evanġelju ta' San Mark, kapitlu 7, versi minn 31 sa 37. F'dak iż-żmien, Ġesu reġa' telaq mill-inħawi tal-belt ta' Tir, għadda minn Sidon lejn il-baħar tal-Galilija, fl-inħawi tad-Dekapoli, u ġibulu wieħed trux u mbikkem, u talbuh iqedlu idu fuqu. Ġesu ħarġu għalih waħdu minn qalb in-nies, daħħal subajh f'widnejh u messlu lsienu bir-riq tiegħu. Imbagħad refa' għajnejh lejn is-sema, tniet tnejda u qallu effeta, jiġifieri infetaħ, u minnu fih widnejh infetħulu, l-irbit tal-sienu inħallu u qabad jitkellem sewwa. Ġesu wissihom biex ma jgħidu lil ħadd, iżda aktar ma wissihom, aktar bdew ixandruh, u mimlijin bil-għaġeb bdew jgħidu kollox għamel tajjeb, jagħti smih lit-torox u l-kliem lill-imbikmin. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. Inti stenna li l-mulej jitrattak sew? Kull ma kien jagħmel Ġesu kien jagħmlu sew. U wera kemm iżbuħija kif ukoll it-tieba ta' Alla fl-azzjonijiet tiegħu. Meta Ġesu ifejjaq raġel li kien kemm trux kif ukoll imbikkem, jiġifieri mutu, u juri kemm kien jinteressah mis-sitwazzjoni ta' diffikultà li kien jinsab fiha dan ir-raġel. Ġesu jieħdu f'post imwarrab min-nies waħdu fil-privat, bla dubju biex jevitalu l-mistħija li l-folla storbjuża u kurjuża tan-nies setgħu tikkawżalu. U jpoġġu subajh f'widnejh u jmissru lsienu bir-riq tiegħu biex jidentifika fiżikament mal-infermità ta' dan ir-raġel u biex iqajjem fidi fih. B'kelma ta' kmand, widnejn dan ir-raġel imsejken infetħu u lsienu inħallu u beda jitkellem bla problemi. X'inhu s-sinifikat ta' Ġesu li jpoġġi subajh f'widnejn dan ir-raġel? San Girgor il-Kbir jikteb l-Ispirtu Santu u imsejjaħ is-suba ta' Alla. Meta Alla poġġa subajh f'widnejn trux, u kien qed jiftaħ ruħ ir-raġel għal fidi permezz tad-doni tal-Ispirtu Santu. It-tweġiba tan-nies għal dan il-miraklu tagħti xhieda tat-tiba u l-ħniena kbira ta' Ġesu lejn l-oħrajn. Qalu kollox għamel sewwa. L-ebda problema ma kienet ta' ostaklu jew iżejjed għal Ġesu biex hu jikkunsidra bir-reqqa. Il-mulej jittratta lil kull wieħed waħda minna b'ġentilezza u modrija u jsejħilna biex nittrattaw lil xulxin bl-istess mod. L-Ispirtu Santu li jgħammar fina jagħtina l-għajnuna biex aħna nħobbu kif ħabb Ġesu innifsu. Inti tħobb lill-oħrajn u titrattom bimħabba li tħenn u tader bħalma għamel Ġesu? Mulej, imlini bl-Ispirtu Qaddis tiegħek u ħeġġeġ lil qalbi bl-imħabba u l-modrija.
Aziza Ommi Marija, int li sejjaħt lilek innifsek il-qaddejja tal-mulej u mort taqdi lill-Elisabetta meta hi kienet fil-bżonn. Enni btalbek biex jiena nkun attent għal bżonnijiet tal-oħrajn, ħalli nasal biex nifhimhom u nurihom ħniena, ġentilezza u ngħinhom b'attenzjoni mimlija mħabba kif urejtna li għandna nagħmlu int bil-ħajja tiegħek. Għallimni inwassalhom biex f'ibnek Ġesu isibu il-fejqan sħiħ, dak tal-ġisem imma l-aktar dak tar-ruħ. Amen. Is filled with